U x'soluzzjoni qed toffri l-Oppożizzjoni? Qed tgħidilna li jekk titla' fil-Gvern se traħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Imma tibża tgħidilna kif. Kontijiet tad-dawl u l-ilma b'kemm jorħsu? Fil ta' moment ikun hemm il-pjanu. Sempliċi jew ħarraħsuhom. ċara, daqs il-kristall. Imma b'kemm? Għax sissa l-aħħar commitment ta' Joseph Muscat f'dal-programm kien 15 million li ma tagħmilx differenza, però ħafna iktar jidher. Ma nistax ngħidlek il-figuri eżatt minix tekniku, però naf kull qed jaħdmu. M'intix tekniku. Le, minix tekniku. Point blank, tini risposta. Point blank, kontijiet ta' dawl l-ilma 35,000 familja li għandhom kontijiet sussidjati. Il-Partit Laburista x'qed jipproponi iktar minn hekk? Jipproponi żgur illi il-politika tkun iktar solidali man nies illi qegħdin friskju ta' faqar. Dan mhumiex jiġu indirizzati. Ok, konkretament xi tfisser? Sempliċi hu, illi taħdem biex inti tneħħi il-faqar. Familja ħażin. Imma mhux ovvja illi tagħmel pereżempju illi tagħmel benefiċċji aħjar għal dawn, illi toħloq sistema. X'ħaddihom għajdi. Taħdem fuqha. Inti għad meta tkellimt fuq l-income tax u taxxi għad x'qal irid ikollok li tiċċarġja dawn it-taxxi. Mela, għajd l-proposti konkreti issa tal-Partit Laburista f'dan il-qasam tat-taxxi. Jiena saqsi il-Prim Ministru. Stena ftit, jiena mhux il-Prim Ministru għandu quddiem lilek. Jiena qed insaqsi lilek. Inti il-lejla stajt tkun Deputy Prime Minister ma Deputy Prime Minister. Jiena tlajt. Ejja, jiena id-diskors tiegħek kien ċar nafxed kif tista' tkompli żżid it-taxxi fuq il-poplu meta għandek dit batijiet kollha fil-poplu. Smart City m'għadix fidejn Ostingard. Issa qed m'għadix fidejn Ostingard. Smart City ma jidhirx li għadha fidejn Ostingard. Fidejn minn qiegħda. Smart City Ostingard proġettaw